Il-kumpanija Enemed ħabbret reviżjoni fil-prezzijiet tal-fuel li se jidħlu fis-seħħ mill-ewwel ta' Awwissu. Il-prezz tal-petrol unleaded se jitla' minn €1.31 l-litru għal €36 l-litru. Il-prezz tad-diesel se jitla' minn €18 l-litru għal €23 l-litru. Dan fil-waqt li l-prezz tal-petrol magħruf bħala e-power se jitla' minn €46 l-litru għal €51 l-litru. B'reazzjoni l-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi spjega kif minkejja din ir-reviżjoni fil-prezzijiet il-konsumaturi f'Malta se jkunu taħallsu 9 ċentesmi inqas għall petrol u 11 ċentesmu nofs inqas mill-medja Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam mad-diesel. Ta' min wieħed jinnota l-prezzijiet tal-fuel f'Malta wara din ir-reviżjoni xorta huma irħas minn 15-il pajjiż Ewropew. Meta mqabbel mal-ewwel xahar wara l-bidla fil-Gvern fl-2013, il-prezz tal-petrol ukoll huwa 15 ċentesmu orħos, dan fil-waqt li d-diesel huwa 17 ċentesmu orħos. Dawn ir-reviżjonijiet fil-prezzijiet ġejjin wara 82 ġimgħa ta' stabilità fil-prezzijiet tal-fuel frotla għal tal-Gvern. Ir-reviżjonijiet fil-prezzijiet tal-fuel ġejjin wara bidla fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Din il-bidla waslet biex minn Marzu l-hawn il-prezz medju tal-petrol fl-Unjoni Ewropea żdied ferm b'aktar qawwa minn dak f'Malta. Fil-fatt bħala medja fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 10 ċentesmi għal petrol u żieda oħra ta' 9 ċentesmi għad-diesel. Il-Ministru Joe Mizzi temm jgħid li bil-ħidma tagħha l-Enemed rat li l-impatt fuq il-konsumatur f'Malta ikun wieħed minimu.